Fix-xhur li ġejjin mistenni jibda l-proġett ta' Slow Streets fi 43 lokalità f'Malta u f'Għawdex wara l-filjiem li għaddew ġie fit-tmiem l-istudju ma' Transport Malta. Slow Streets huwa kunċett ta' użu ta' trasport alternattiv fiċ-ċentri tal-irħula u 11 kunsill lokali f'Għawdex u 32 kunsill f'Malta għażlu li jissieħbu f'dan il-proġett. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali Mario Fava saħaq li dan il-proġett mistenni jħajjar li residenti Maltin wawċin sabiex jużaw trasport alternattiv fir-raħal tagħhom. Nagħtu priorità lil mezzi oħra alternattivi ta' trasport bħal l-użu tar-rota, l-użu tal-scooters, il-mixi primarjament, u allura qegħdin nagħmlu miżuri temporanji fil-lokalitajiet li permezz tagħhom il-residenti jkollhom iktar aċċess biex jagħmlu użu mill-ispazji miftuħa li hemm fil-lokalitajiet u anki żoni oħrajn. Dan il-proġett li bosta u ħerqana lih biex jibda mistenni jerġa' jdaħħal fit-toroq Maltin il-kunċett ta' tfal ferreħija jilagħbu barra mingħajr l-istorbju tal-karozzi. Qegħdin naraw li f'ċertu żoni u f'ċertu ħinijiet tal-ġurnata u f'ċertu ġranet tal-ġimgħa dawn ikunu magħluqin għal karozzi biex hemmhekk isiru attivitajiet ta' tfal immorru lura dak li konna mdorin bih dari fejn it-tfal jilagħbu fit-toroq u jkun hemm anke attivitajiet anke l-artisti fit-toroq biex isir użu aħjar minn dawn l-ispazji mhux biss mill-karozzi. Mario Fava għal issa mistennija jibdew jitwaħlu bosta tabelli sabiex ir-residenti jibdew jidraw dan il-kunċett maż-żmien. Il-proġett Slow Streets lanqas se jkun ta' xkiel għan negozji u l-persuni b'diżabilità. F'dan il-proġett qegħdin naraw ukoll illi ma jkun hemmx impatt negattiv fuq il-komunità tan-negozju, ġifieri fejn hemm aċċessibilità għal ħwienet, fejn hemm ukoll aċċessibilità għal persuni b'diżabilità u parkeġġi dawn mhux ħajjintmessu.